Tinet ta' drappu tal-kanvas li kienu qed joffru ftit tal-ken lil mijiet ta' familji Palestinjani iċċartu u ħafna minnhom inqalgħu minn posthom kaġun tarih qawwi li ħakam il-belt ta' Khan Yunis f'Gaza. Il-maltemp qawwi qed iħalli ħerba sħiħa fiż-żona milquta mill-gwerra. U għax il-ħmar il-makus idru għalih id-dubbin, bosta familji li fl-aħħar sentejn tilfu djarhom spiċċaw issa jissiltu mal-ilma li daħal fil-kamp tagħhom. U għajla li xiek Khalil, wieħed mir-residenti f'dawn il-kampijiet, qal li matul il-lejl li għadda it-tinda tiegħu kważi nqalet minn posta. Dan il-lejl irħin qawwi ħafna u t-tinda kważi nqalet minn posta. Issa qed nippruvaw nagħmlu xi ħaġa biex insibu ftit tal-ken. Nagħmel ixi nostor ħalna. Khalil spjega li wara aktar minn sentejn ta' gwerra, ir-riżorsi kważi spiċċaw fix-xejn. Lissa kienu jqulu s-sejf In-nies issa jobbodu x-xitwa, kesħa ilma kullimkien. Il-kutru s-saqiet kollha mxarbin asra. M'għandna xejn biex ntattew, biex nisħnu u nilqgħu għal din is-sirda. Bas الحين fix l-ħramat u l-farċat kollha maj. Emad għal għaxi sostna li t-tinet tagħhom huma fraġli u ma jifilħux għal dan il-maltemp. كله خشب وقماش زي ما انت شايف يعني هاي صور عندك هنا كله قماش. Kollox tal-linja mudrab. Tul is-sentejn tal-gwerra ġbarna kemm stajna flus. Iż-żiżda spiċċa kollox. L-linja mtmermer u b'ftit riħ kollox jista' jerġa' jaqa'. لقيت لا ضل فلوس ولا ضل خيام ولا ضل شوال. Ix-xita qawwija tagħmel il-kundizzjonijiet saħansitra qar għaliex l-ilma joqgħod bejn it-tinet u jidħol ġewwa. Filwaqt li l-kundizzjonijiet umanitarji qed isiru dejjem aktar gravi, l-awtoritajiet f'Gaza wissew li l-binjiet imġarfa fil-gwerra jistgħu jkomplu jiġġarfu minħabba t-tuqol tal-ilma tax-xita fuq il-bjut. Dak kollu qed iseħħ waqt l-ewwel fażi tal-pjan ta' paċi li ppreżenta l-President Amerikan Donald Trump li jinkludi l-waqf il-mill-ġlied, il-ħelsien tal-ostaġġi u l-priġunieri u tnaqqis parzjali mill-preżenza Iżraeljana. Il-pjan isejjaħ ukoll tmiem tal-armi fidejn il-Ħamas u għall-irtirar totali ta' Iżrael minn Gaza. Żewġ kundizzjonijiet li żewġ naħat qed ikomplu jittitubaw dwarhom. Mindu daħal fis-seħħ dan il-ftehim, il-vjolenza naqset iżda ma waqfitx għal kollox u ħafna drabi żewġ naħat baqgħu jakkużaw lil xulxin bi ksur tal-ftehim għal waqf mill-ġlied. Skont il-Ministeru tas-Saħħa f'Gaza mindu daħal fis-seħħ il-ftehim inqatlu mal-4 mitruħ f'attakki Iżraeljani, filwaqt li Iżrael qal li 3 soldati inqatlu f'attakki mill-militanti.